L-allegati xħim ta' Carmen Chantar, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi u lejt il-leminija tal-Ministru għas-Saħħa u Deputat Prim-Ministru Chris Fern jaf tkun lajja falsità assoluta maħluqa mill-klikka ta' Joseph Muscat u Roberta Bela. Dan ġie rrapportat mill-blogger u awtur Mark Camilleri fejn stqar li l-istorja maħruġa mill-aħbarijiet fil-Pakistan illi Chantar allegatament daħlet fil-but il-fuq minn 400,000 euro mill-kumpanija Gozo International Medicare Limited, kumpanija li jiparti mill-Vitals, ma jaxejn li f'storja falsa bl-Ingliż a planted story. Mark Camilleri jinsab konvintu sansitra stqar li jista' jikkonferma b'awtorità li l-istorja dwar Chantar hija gidba sħiħa mutija lill-istampa Pakistana minn Joseph Muscat u ta' madwaru. L-allegazzjonijiet ta' Camilleri, tenji ta' serje fuq Netflix, komplow billi saħaq li Gazzetta Pakistana għandha influenza mill-propagandisti Russi u li se jkun hemm aktar aħbarijiet irrapportati fil-jiem u ġimgħat li ġejjin kontra il-Ministru Chris Fern. Bl-iskandlu ta' dawn il-flejjes tant jikber illi Carmen Chantar spiċċat kellha tissospendi lilha nfisha mill-FMS sabiex fi klima tkun tista' tiddefendi l-pożizzjoni tagħha. F'email lill-Ministeru tas-Saħħa, Carmen Chantar qalet illi qed tieħu dan il-pass sabiex tħares l-interessi tal-Gvern u se tkun qed tikkunsidra l-passi kollha neċessarji ħalli tiddefendi isimha u l-integrità tagħha. Fil-fatt, il-kap tal-FMS qed titlob il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa jinvestiga l-allegazzjonijiet serji li qed isiru fil-konfront tagħha. Carmen Chantar talbet formalment li l-Pulizija tinvestiga dawn ir-rapporti li ħarġu fil-medja tal-Pakistan u qalet illi kommessa li toħroġ il-verità. Chantar trid illi il-Kummissarju jikkonkludi l-investigazzjonijiet fl-iqsar żmien possibbli iżda sal-jiem illi għaddew Angelo Gaffa kien għadu ma kellimx kif ikkonfermat Chantar infisha f'korrespondenza lil dan l-istazzjon.